Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu u Barnaba minn Perga baqgħu sejrin sa ma waslu f'Antjokja ta' Pisidja. F'jum is-Sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda. U meta xterdet il-ġemgħa tas-sinagoga, ħafna kemm il-Lud u kemm il-proseliti twajba marru ma' Pawlu u ma' Barnaba u dawn ħeġġewhom biex jibqgħu fil-grazzja ta' Alla. Is-Sibta wara tista' tgħid il-belt kollha nġabret biex tisma' l-kelma tal-mulej. Il-Lud meta raw il-folol imtlew blejra u bdew imiru lil Pawlu jidowlu. Imma Pawlu u Barnaba bil-karaġġ kollu qalu hekk immeħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel. Billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajra dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani għax hekk ordnalna l-mulej. Jiena għamiltlek dawl tal-ġnus biex twassal is-salvazzjoni sa tru fl-art. Il-pagani, meta semgħu dan, bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej u taw kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tinxteret mal-art kollha. Imma l-Lud xewxu n-nisa twajba u magħrufa u koll il-kbarat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċew il-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trapp minn fuq riġlejhom u marru Ikonju. Iżda d-dixxiepli intlew bil-ferħ u bl-Ispirtu Santu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, għaqdu bil-ferħ lill-mulej, itlu qudiemu bana ferrieħi. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jaħwe hu Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tjieba tiegħu. Min żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni ħarist u ara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribu, minn kull poplu u l-sien, weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-bisi twal bojod u bil-frijej tal-palm f'idejhom. Wieħed mixjieħ qalli, dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-bisi tagħhom ħasluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. Għalhekk jinsabu quddiem it-tron ta' Alla lejl u nar jaqduh fit-tempju tiegħu u dak li qiegħed fuq it-tron jieħodhom jamru taħt il-ken tiegħu. Ma jbatux aktar ġuħ, anqas għadx ma jagħmel bihom aktar, ix-xemx ma taħkimhomx u anqas ebda omma, la darba l-ħaruf li hemm f'nofs it-tron ikun ir-raj tagħhom u jwassalhom dejn il-mijiet tal-ejjun tal-ħajja u Alla jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Alleluja, alleluja. Jiena r-raj it-tajjeb jgħid il-mulej, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal: in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja u jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tahom li huwa akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min jit il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Dan il-ħadd tar-raj it-tajjeb. Ġesu spiss mqabbel ma' raj xi ħadd li joħsib tan-naċ. Jeżistu bosta opri tal-arti veru sbieħ li juru lil Ġesu bħala r-raj tagħna. Il-Vanġelu jibda b'Ġesu li jgħid: in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Il-leħen ta' Ġesu jisejħilna u aħna nisimgħu kliemu fil-qari tal-quddiesa kull nhar ta' ħadd. Aħna nisimgħu leħnu permezz ta' leħen il-Papa, nisimgħu leħnu ġafina fil-kuxjenza tagħna. Il-liġi tiegħu tinsab fi qlubna, issejħilna biex inħobbu u naħarbu l-ħażen. Hemm ħafna il-leħna aljenati ta' nies li jippruvaw jgħidulna x'għandna nagħmlu, imma jeħtieġ nagħdu widen għall-leħen ta' Ġesu bħal naċ li jafu u jafdaw fil-leħen tar-raj tagħhom. Imbagħad, meta Ġesu jgħid: jiena nagħtikom il-ħajja ta' dejjem, dan jiġbaħ lit-tieni qari mill-ktieb tal-Apokalissi. La darba l-ħaruf ikun ir-raj tagħhom u jwassalhom ħdejn l-ilmijiet tal-ejjun tal-ħajja u Alla jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Kristu jimlina bil-ħajja divina u jmexxina lejn il-paċi eterna tal-ġenna.
Fl-aħħar nett, meta Ġesu jgħid ħadd ma jista' jaħtafhom, innaġ min jgħid il-missier, irid jgħid li ħadd ma jista' jwaqqafna milli nisimgħu leħnu. Bil-grazzja ta' Alla aħna nimxu warah skont kemm nażlu li nisimgħuh. Imqar jekk ikun hemm min minħabba fek jieħodha kontrina? Kull meta nieħdu deċiżjoni nisimgħu leħnu u nażlu li nagħmlu r-rieda tiegħu. Ir-rieda tiegħu mhux dejjem hija gost għax tfisser li nqegħdu oħrajn qabilna nfusna u nċedu xi affarijiet. Ġesu poġġa lilna qablu meta miet fuq is-salib. Issa nistgħu ngħixu fis-sliem għax nafu li jinsab magħna fl-aktar żminijiet bsin u jinsab hemm f'dak il-leħen l-aktar ġewwieni. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!